Waqt laqgħa ta' dialogu pubbliku organizzata mill-Musec, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-proposti tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem dwar is-sick leave huma ħorox iżejjed fi kliemu drakonjani. Stqarr li f'pajjiżna qbil dwar il-fatt li min iħaddem qed jaffaċċja numru ta' sfidi bħal abbuż minn min jaħdem. Għaraf li l-vera sfida tinstab fit-tfassil ta' soluzzjonijiet għal dawn il-problemi. F'dan il-kuntest, esprima tħassib għan numru ta' studenti fi skejjel tal-gvern li qegħdin ifallu l-iskola li ma' tfal qatt jikbru jsiru l-ħaddiema tagħda. Il-Prim Ministru qal li fl-iskejjel tal-gvern 20% tal-istudenti qed ifallu l-iskola mingħajr ma jippreżentaw ċertifikat tat-tabib. Iċ-ċertifikat mhux obbligatorju jekk it-tfal ifallu 3 ijiem jew inqas. Id-diskussjoni pubblika kellha lan li tfakkar l-10 snin ta' sħubija bejn Malta u l-Unjoni Ewropea u ffukat fost oħrajn fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Il-Prim Ministru refera għal statistika li turi li s-sena li għaddiet konsumaturi Maltin xtraw b'valur ta' 200 miljun euro prodotti online. Qal li dan jindika li fin-negozju spiċċa żmien il-middleman u jeħtieġ aktar attenzjoni lil konsumatur. Il-Ministru Helena Dalli, preżenti għad dialogu, tkellmet dwar il-progress li sar favur il-konsumatur Malti u anka favur il-pluralizmu. Il-Prim Ministru semma l-bidla fil-mentalità tal-poplu bħala waħda mill-vantaġġi ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u nnota li l-Maltin issa jinsabu aktar miftuħin għal progress. Bħala vantaġġ semma wkoll il-fatt li Malta hija waħda mill-pajjiżi li l-aktar li rnexxielu jikseb fondi Ewropej. Iżda qal li jeħtieġ jinġibu aktar fondi li jiġu investiti fir-riżors uman bħal boros ta' studju. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li tkabbir ekonomiku ġej ukoll minn pajjiżi oltre l-Unjoni Ewropea u m'għandix tkun is-sħubija ta' Malta li xekkel ċertu ftehim ma' pajjiżi bħaċ-Ċina. Bl-istess mod saħaq li l-Unjoni Ewropea m'għandix tiddependi fuq sors wieħed tal-enerġija, b'mod speċjali pajjiż bħal Russja. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari Ian Borg flimkien ma' rappreżentanti ta' diversi għaqdiet.